Xi ħadd għala 40 miljun f'sena waħda biss meta b'dawn il-flus setgħu raħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għall-familji u għan-negozji. Din kienet waħda mill-punti prinċipali li tkellem dwarhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija f'diskors ta' introduzzjoni fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' San Ġwan f'waħda mill-laqgħat reġjonali li qegħdin jiġu organizzati bħala parti mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Infasslu futur flimkien. Il-korruzzjoni min iħallas għaliha? Min iħallas għaliha? Tħallsu għaliha intom kuljum b'modi varji. Din il-ġimgħa kellna ċans nitkellmu, pereżempju tajna eżempju wieħed. Għall-korruzzjoni li ġrat fin-negozju tax-xiri tal-gass. Illi f'sena waħda biss swiet 40 miljun. Min ħallas? L-ewwel saqsejna fejn marna. Fejn marru daw il-flus? Dik saqsejna aħna. Bdejna ngħidu ma minx imkien ġew. Min għandkom ġew? Qed nagħmlu eżerċizzju man-nies biex nduru il-kontijiet jekk hemm bżonn wieħed biex tkunu tafu kull wieħed minnkom kemm ħallas għal dawk l-40 miljun. Dwar il-protezzjoni ta' tarbija fil-ġuf, Adrien Delija sostna li għandna niqpaw niddefendu din il-ħajja. Jien favur il-ħajja, il-Partit Nazzjonalista favur il-ħajja. Ma tistax tieħdu daqshekk for granted. Jekk naħsbu illi din nistgħu nserħu moħħna li hu hekk, tibda tinduna li mhuwiex. Tibda tisma' pereżempju illi għad-deputat Prim Ministru il-ħajja mhux il-ħajja li nifhmu aħna għax isejħilha tminċelloli. It-tarbija fil-ġuf li aħna rridu nipproteġu. Ħloqna kellim biex jipproteġiha wkoll. Ridna naraw kif tissaħħaħ il-protezzjoni fil-liġi. Għall-gvern da mhux bniedem, mhux uman, imma huwa biss ċelloli iffertilizzati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li lan tal-politiku li jara fil-bżonnijiet tas-soċjetà u għandu l-obbligu li jħejji it-triq għaliha. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-qasam tal-ambjent f'pajjiżna li sar l-aktar pajjiż fl-Ewropa popolat u mibni mingħajr pjan bi żvilupp sfrenat u bla kontroll hemm bżonn li nieqfu u nsaqsu 20 sena oħra it-tfal tagħna f'liema Malta ser ikunu qegħdin jgħixu. F'dan ir-rigward Adrien Delija qal li l-Gvern ibeżża li jekk nifqu nibnu jieqa' fin-negozju. Iżda dan mhux vera għax jekk wieħed jippjana sew l-investiment jista' jiġi mingħajr ma jinqered l-ambjent. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-kriminalità u dwar il-biża li qed jiffaċċjaw l-anzjani fi djarhom u żgħażagħ fit-toroq. B'referenza għal dan qal il-Korp tal-Pulizija li hu l-inqas imħallas u attrezzat fl-Ewropa għandu kummissarju li hu interessat biss li jipproteġi min poġġi hemm. Il-laqgħa f'San Ġwan tmexxiet mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono.